U bħala parti minn din il-ġimgħa speċjali fejn qegħdin niċċelebraw il-lingwi kollha li aħna nżimgħu madwarna, se nagħmlu llum ħankunu qed inħarsu ftit lej tabelli li normalment ikunu miktubi bl-Ingliż ma nistgħu narhom bil-Malti wkoll. Eh, ċajna jagħmlu eżempju kienu bit-tnejn. Hija taw fej sign jew inkella sinjal tat-toroq. U dan huwa speed kills. Jekk iġġerri tmut. Testing Center. Kieku nagħmluha? Ċentru fejn isiru t-testijiet. Għandna ieħor hawn. Authorized personnel only, no students beyond this point. Issa li kieku kelli nagħmlu bil-Malti, anke għax ħafna mill-istudenti jkunu Maltin. Mela, autorizzati biss dawk li jaħdmu hawn. U no students beyond this point issa tiġi. L-istudenti jistgħu jaslu biss sa dal punt. Kunsill lokali ħall-qormi, semmek bil-Malti, u mbagħad għandna Ġnien de la Cruz, un bat, no dogs, no bicycles, no balls, no skateboards. Le al clip, roti, blalen, u skateboards. Praticament, le al kollox kważi. Way out ċtiġi. Al barra. Issa fejnu sewa sewa tajjeb, tabelli importanti bħaldi, tajjeb li kunu bil-Malti, u anka bl-Inglis. Post il-mijġema, assembly point. Issa di titlifni nara, mela liter, tiġi zibel, man bad zom nadif, għamilni għabil Malti. Di daqra inkwetanti għaliex laqqa semti postampa li tfemek xini, caution road liable to flooding, do not park here. Ti parkjax hawnhekk għaliex il-karozza tista' terqlek. Garax in use, garax li jintuża. Il-ħanut tiegħek għandek open. Kikku jkollok tamela bil-Malti tamela? Miftuħ. X'taħseb, ma nagħmluha kieku tabella? Ejwa ta'. Naħdmuha? Kieku tiġi ħaġek. Dal-ħanut qiegħed għall-kiri. Tulet għall-kiri. Jekk xi ħadd jitħajjar kelmuni, mhux ħaġa tas-sensorija. Ne. Stop, għada. Ija, ma tista' tagħmel jieqaf, għax il-forma tfehmek waħedha. U toqof l-iskorfina. U inti hemm xi tabella li tik fajnek? Jew jien naf forsi xi isem ta' xi ħadd li jista' jibdlu jagħmlu bil-Malti, mhux hekk? Għajdilna, ikdbilna u isfel ħa naraw biex se toħorġu.